Nilqgħukom għal xandira diretta oħra mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu, fejn għall-aħħar darba f'dan iċ-ċiklu ta' Lectio Divina se nwaslulkom il-Lectio Divina għal din is-solennità ta' Għid il-50 Pentekoste, inżul l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli u fuq il-Knisja. Din il-Lectio Divina sejra titmexxa mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Nitolbu lill-Ispiritu Santu li kien dak illi nebbaħ sabiex waslet għandna il-kelma ta' Alla, biex inebbaħ ukoll il-moħħ u l-qalb tagħna ħalli nilqgħu din il-kelma u nħalluha tagħmel il-frott fina. Nagħtu bidu billi flimkien mal-kor inkantaw l-ewwel innu. biex neħxu ħajja fis-smiem. Spiritu Pais, ilek forija min qalbna natu, flimkien mal-Missir ma' Ġesu l-ħellis, lilkom kull glorja. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu. Inroddulek ħajr Missier għaddejs tad-don tal-Ispiritu tiegħek, illi huwa l-preżenza tiegħek f'nofsna llum fi żmien tal-Knisja. Għatina li nħossuh, għatina li nħossu l-imħabba tiegħu, il-qawwa tiegħu, l-enerġija li toħroġ minnu biex ikollna l-ħajja. Għatina l-fejqan fuq il-ġrieħi tagħna, għatina t-tama fuq il-biżgħat tagħna, għatina l-qawwa fuq id-djufija tagħna. Missier Qaddejs nroddulek ħajr ta' dan id-don għażejs li huwa l-Ispirtu tiegħek mogħti lilna, l-istess Spirtu ta' Ġesu illi jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluia, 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 alleluia. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: meta jiġi jiddifensur li se nebatilkom mingħand il-Missier, l-Ispirtu tal-verità li ġej mill-Missier, huwa jixed għalija. U intom ukoll tiġdu għax intom kontu miegħi sa mill-bidu. Baqa li ħafna ħwejjex ngħidilkom,
imma lissa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-Verità, iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. U jagħtini glorja għax jieħu minn dak li huwa tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-Missier huwa tiegħi. Għalhekk għedt li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. Mela blajnuna talla l-lum l-aħħar lezzjo divina għal-menu għal din is-sena u nagħlqu propju bil-festa bis-solennità ta' Pentekoste, l-inżul tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli u fuqna l-koll. Fil-Knisja bħall-lum jintefa' l-blandon ta' diġà mitfi. Jintefa' l-blandon, imma interessanti ħafna dan il-blandon illi matul l-40 jum ta' wara lejt sal-ġurnata tal-absi sa tluħ tal-mulej fis-sema. Dan il-blandun kien is-sinjal tal-preżenza ta' Ġesu. Jekk tiftakru inxtel
fil-lejl, fil-vġili tal-lejt, biex bħalma il-poplu ludi mexa wara l-kolonna, il-blandun forma ta' kolonna tan-nar, li kienet tmexxih ta' tieħ direzzjoni min-naħa, imma min-naħa wkoll kienet tipproteġih, tieħu ħsiebu. Bħalma din il-kolonna tan-nar kienet direzzjoni għal poplu ludi biex joħroġ mill-jasar tal-Eġittu u jikseb il-libertà, il-ħelsien. Ekk ukoll il-blandun li aħna nimxu warajh li huwa s-sinjal ta' Ġesu. Jagħtina direzzjoni, Ġesu huwa d-direzzjoni tagħna. Jagħtina direzzjoni u mhux biss imma jipproteġina. Ikun il-qawwa tagħna, d-dawl tagħna, dak li jurina fejn għandna nimxu. Matul il-50 jum, mena sal-absi imbagħad mill-absi sa Pentekosta sal-ġurnata tal-lum, dan id-dawl issa jintefa', imma jintefa' mhux għax jintemm. Sabiħa il-liturġija tal-Knisja Orjentali li meta titfi l-blandun, titfih propju fil-moment li kulħadd, kull persuna, kull min ikun preżenti, jieħu xema, jieħu dawl, u issa d-dawl Ġesu, l-Ispirtu tiegħu mhux iktar f'post wieħed imma qiegħed fil-qalb, fil-moħħ, fil-persuna ta' dawk li huma dixxipli tiegħu. Fil-qalb, fil-persuna tagħna, propju kif smajna dalgħodu fil-quddiesa, l-Ispirtu ta' Alla jidher forma, jekk tiftakru, ta' ilsna tan-nar, ix-xema, li jixterdu fuq ras ta' kull wieħed minn dawk li kienu preżenti. Għalfejn qegħdin ngħidu dan kollu? Għax minn Pentekoste il-qudiem tibda l-era, jibda l-perjodu tal-Ispirtu għaddejs ta' Alla. Fi kliem ieħor, il-preżenza l-ġdida ta' Alla, u din importanti li nifhmuha, il-preżenza l-ġdida ta' Alla mhix marbuta ma' post, mhix marbuta ma' żmien bħalma kien fi żmien Ġesu. Ġesu kien jgħix f'post preċiż l-art imqazza fejn bħalissa hemm ħafna nkwiet, ħafna gwerer. Il-preżenza ta' Ġesu mhix marbuta ma' żmien 2000 sena ilu, imma l-preżenza ta' Ġesu tinstab fil-qalb, fil-moħħ, fil-persuna ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Fl-Ispirtu tiegħu. Mela Ġesu mhux jgħib, mhux ma jibqax magħna, mhux jisparixxi, Alla mhux jitbiet minna, imma Alla jkun preżenti f'forma differenti. Alla llum huwa preżenti fl-Ispirtu tiegħu f'nofsna. Din importanti li nifhmuha tajjeb. Jekk l-Antik Testament il-protagonista tiegħu huwa l-missier, il-missier li jagħmel leġubijiet, il-missier li jeħles lil poplu tiegħu, il-missier li jagħmel l-10 kastigi b'tal mod li l-poplu ta' Iżrael ikun jista' joħroġ mill-Eġittu, il-missier li jagħmel il-mirakli biex iserraħ moħħ il-poplu tiegħu li huwa hu preżenti. It-Testament il-ġdid, il-protagonista tiegħu huwa Ġesu, il-persuna ta' Ġesu. Alla huwa preżenti mhux tant fil-leġubijiet, mhux tant fil-biża', mhux tant fil-kastigi, imma Alla hu preżenti fil-persuna ta' Ġesu, bniedem bħalna, wieħed bħali u bħalek li jgħix l-esperjenza umana fil-milja tagħha. Imma Ġesu imut, iqum mill-mewt u jitla s-sema. U l-preżenza ta' Ġesu f'nofsna, il-preżenza ta' Alla f'nofsna ma tibqax bniedem tad-dem u l-laħam, Ġesu, il-persuna ta' Ġesu, ma tibqax Alla li jwerwer u li jbeżza permezz tal-leġubijiet tal-Antik Testament, imma ssir preżenza ġdida, il-preżenza tal-Ispirtu għaddejs tiegħu. Ġesu huwa preżenti, Alla huwa preżenti, daqskemm kien preżenti fl-Antiku fil-Ġdid Testament, bl-istess intensità, anzi ħafna iktar kif se naraw fil-Vanġelu tal-lum permezz tal-Ispirtu għaddejs tiegħu.
Mena ara ma morrux bl-idea illi iż-żmien ta' Ġesu, iż-żmien tal-Vanġelu kien l-ogħla l-isbaħ l-aħjar żmien għall-insara. Ara ma mmurrux bl-idea illi żmien tal-Antik Testament meta kienu jsiru l-mirakli, l-eġubijiet, kien żmien fejn Alla kien preżenti imma l-lum m'għadux preżenti. Għax jekk inkunu ikollna din l-idea, inkunu totalment żbaljati. Alla hu preżenti f'nofsna llum permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħu. Nirriflettu ftit fuq il-Vanġelu tal-lum. Vanġelu meħud minn San Ġwan, parti minn kapitlu 15 u parti minn kapitlu 16, u Vanġelu kif dejjem mill-Vanġelu ta' San Ġwan, Vanġelu profond ħafna, Vanġelu mimli, fi ftit sentenzi, fi ftit kliem għandna ħafna profondità, nippruvaw b'mod sempliċi u mingħajr ma ntawlu inħallu lil din il-kelma tidħol fil-qalb tagħna, tidħol fil-moħħ tagħna. U mod ieħor, il-kelma ta' Alla mod ieħor ta' kif Alla jkun preżenti, ta' kif dik ix-xema illi kienu jieħdu l-orjentali magħhom id-dar wara li jintefa' l-blandun, ta' kif dawk l-ilsna tan-nar ma jibqgħux biss fuq l-apostli imma jiġu fuq kull wieħed u kull waħda minna il-lejla. Alla hu preżenti fil-kelma tiegħu, Alla hu ħaj fil-kelma tiegħu. Tant illi għal żmien twil fil-Knisja il-kelma talla, l-post tal-kelma talla kien għażejs daqskemm kien għażejs il-post tal-Ewkaristija. Anki llum insibu knejjes fejn hemm mhux biss it-tabernaklu tal-Ewkaristija imma wkoll it-tabernaklu tal-kelma talla. Għax l-istess qima, l-istess adorazzjoni li tingħata lil Ġesu fl-Ewkaristija dan jgħidu Sant Wistejn ma ngħidux jien, għandha tingħata lill-kelma. Alla hu preżenti u ħaj fil-kelma. U l-kelma talla meta nisimgħuha jgħaddi minna l-Ispirtu ta' Ġesu lilna. Mela Ġesu jinsab fl-aħħar ċena. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan, Ġesu fl-aħħar ikla jagħmel diskors twil ta' 3 kapitli bejn li jaħsel ir-riġlejn tad-dixxiepli u li jmur fil-ġnien taż-żebbuġ. Ġesu jitkellem mad-dixxiepli tiegħu, iħalli t-testament tiegħu u mal-iktar kelmiet eżies, l-iktar kelmiet qawwija ta' Ġesu fil-Vanġel. U fost l-oħrajn, waqt li qiegħed iħejji lid-dixxiepli għat-tluq tiegħu, għax żgur kien jaf Ġesu li t-tluq tiegħu kienu se jħossuh, it-tluq tiegħu fil-mewt, imma wkoll it-tluq tiegħu fit-tluq fis-sema wara l-qawmin tiegħu, Ġesu iħejjihom billi jgħidilhom il-kliem illi għadna kif smajna llejla. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: meta jiġi d-difensur li se nibatilkom mingħand il-Missier, l-Ispirtu tal-verità li ġej mill-Missier huwa jixhed għalija. Mela l-ewwel qabel kollox, il-Vanġelu dejjem jibda f'dak iż-żmien. U li minhu dak iż-żmien? Dak iż-żmien huwa llum. U jekk Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu, Ġesu qiegħed jgħid lilna, aħna id-dixxiepli tiegħu llum. Aħna ma nindunawx għax forsi t-traduzzjonijiet tagħna mhux dejjem huma preċiżi. Imma ħafna drabi l-Vanġelu miktub jew fil-preżent, jew inkella fil-passat imma li jibqa' miexi, li jibqa' jeżisti anki fil-preżent. Kważi kważi l-Vanġelu miktub mingħajr tens kultant, mingħajr żmien biex jgħidilna l-Vanġelu li dak li ġara għadu jiġri u se jibqa' jiġri. Dak li qal Ġesu għadu jgħidu u se jibqa' jgħidu. Allura Ġesu qiegħed jgħid lilna u x'qiegħed jgħidilna. Meta jiġi d-difensur, il-kelma difensur użata minn San Ġwan mhux hawnhekk biss, imma drabi oħra fil-Vanġelu hija l-kelma paraklitu bil-Griek, parakaleo. Parakaleo. Hija kelma teknika, kelma sabiħa ħafna li tfisser issejjaħ lil xi ħadd qrib tiegħek. Kaleo issejjaħ para qrib. Para kaleo.
issejjaħ lil xi ħadd qrib tiegħek. U minn fejn ġejja din il-kelma? Din il-kelma hija ġejja minn użanza li kellhom il-Lowt meta kien ikollhom xi kwistjoni, xi diffikultà ma' xulxejn. Dawk li kienu f'konflitt kienu jmorru fil-bieb tal-belt biex jiddiskutu mal-anzjani, biex jiddiskutu ma' dawk li kienu l-orrief, ma' dawk li kienu ir-rabbini tas-sinagoga. U interessanti għax daw billi mhux dejjem kienu jkunu nies preparati, kien ikollhom iċ-ċans, kien ikollhom il-possibilità li jieħdu lil xi ħadd magħhom biex ikun qrib tagħhom, biex jitkellmu f'isimhom, biex jissuġġerilhom x'għandhom jgħidu, biex jagħtihom il-komfort, biex jiddefendihom. U minn din il-kelma ġejjin l-aġġettivi kollha li aħna nagħtu lill-Ispirtu Santu, d-difensur, l-avukat, dak li jikkonsta l-konsolatur. Propju minn din l-esperjenza, minn din ix-xena, minn din ix-xbija ta' dawn in-nies li billi ma kinux kapaċi huma jitkellmu għalihom infushom jew jiddefendu lilhom infushom, kienu jsejħu lil xi ħadd qrib tagħhom parakaleo, il-paraklitu, li kien jissuġġerilhom x'għandhom jgħidu. U Ġesu propju jaqbad din l-immaġni, din ix-xbija kemm sabiħa biex jispjegalna, biex jgħaddilna l-Ispirtu Santu. Allura din il-preżenza ġdida ta' Ġesu hi preżenza qrib tagħna, parakaleo. U mhux qrib tagħna kollha flimkien, le. Għax dak li kien jiġi msejjaħ biex ikun qrib, ma kienx jiġi msejjaħ biex ikun qrib ta' ħafna, imma kien jiġi msejjaħ biex ikun qrib ta' persuna waħda, ta' individu. Allura hija preżenza propju individwali, preżenza li tagħtina direzzjoni, li tagħtina l-konsolazzjoni, li tiddefendina, li tissuġġerilna x'aħna ngħidu b'mod individwali. Din hija l-preżenza ġdida ta' Ġesu. Però kultant aħna ma nħossuhiex, veru jew le. Kultant aħna din ir-realtà ma ngħixuhiex, veru jew le. Jien nħobb inxebbaħa ma' diversi affarijiet fosthom pereżempju ma kont mejjet il-bank. Aħna dawk nafu nħadmuhom mhux hekk il-kontijiet il-bank ma tantx inħolluhom mejtin, mhux hekk, jew ma tantx ninsewhom il-kontijiet li jkollna l-bank. Forsi xi naqra dejn tinsa kultant, imma kif ikollok xi naqra xi kont, xi ħaġa, xi deposit tajjeb il-bank dak mhux se tinsih. Ħafna drabi aħna l-Ispirtu Santu għalkemm hu kont sostanzjali fil-bank tagħna ninsewh. Daw ġranet jinxebbaħta ħafna il-qawwa tal-Ispirtu Santu mal-mobile. Għax il-mobile fih ħafna potenzjal. Tista' tagħmel bih ħafna affarijiet, ħafna affarijiet. Forsi aħna nużaw l-Italija jien nużaw wieħed minn 100 tal-kapaċitajiet tal-funzjonijiet tal-mobile għax m'iniex kapaċi. Jew għax inkella qatt ma waħħalt moħħi hemm u ngħid ħa nipprova nifhem u nitgħallem x'għandi fil-bowt, x'kapaċitajiet għandu l-mobile, imma min ikun jifhem għandu l-istess mobile tiegħi, l-istess tiegħi, la iktar u lanqas inqas, imma kapaċi jħadmu, kapaċi jużah, kapaċi qiegħda bih, kapaċi jisfruttah ħafna iktar minni. Ħafna drabi hekk jiġri mill-Ispirtu Santu. Għandna l-Ispirtu Santu. Irċivejnieh dan il-parakaleo, irċivejnieh fil-mamudija, irċivejnieh fil-grisma, irċivejnieh b'xi mod minn fl-ordinazzjoni u minn fis-sagrament ta' żwieġ. Imma kultant jiġrilu bħal mobile, inkun naf inħaddem biss parti żgħira minnu, ma nkunx naf inħaddmu kollu l-Ispirtu Qaddis. U ħafna mill-funzjonijiet tiegħu jispiċċaw paralizzati, jispiċċaw ridotti għal affarijiet żgħar. Allura dan hu l-parakaleo, id-difensur, parakaleo. U dan id-difensur Ġesu se jibatulna minant il-Missier, nibatulkom minant il-Missier. Dan l-Ispirtu, din il-preżenza l-ġdida ta' Alla tiġi għandna minant il-Missier. Biex nifhmu iktar x'inhi, ejja nippruvaw nġibu eżempji tal-ħajja ta' kuljum. Jiena naħseb li kull wieħed u kull waħda minna għandu l-personalità tiegħu. Għandu l-mod kif jaħsibha, il-mod kif iħoss, il-mod kif jieħu għalih, jew ma jagħtix każ, il-mod kif jinkwieta, il-mod kif jiġġieled. Għandna l-modi tagħna, hekk jew le.
Però ara taħsbu li dawn il-modi tagħna waqgħu mis-sema ta' dawn kollha irċivejnihom minant ta' qabilna. Inti meta ddur fuq il-mara u tgħidilha inti tieħu għalik bħal ommok. Jew iddur fuq ir-raġel u tgħidlu inti ma taħsibhomx bħal missierek. Jew iddur fuq it-tifel u tgħidlu inti ma tirraġunax bħal nannuk. U nistgħu nibqgħu sejrejn. Inkunu qegħdin ngħidu biċċa verità għaliex? Għax aħna dak li aħna nirċevuh l-ispirtu tagħna nirċevuh minn għand dawk ta' qabilna. U l-missier permezz ta' Ġesu jixtieq jagħtina dan l-ispirtu tiegħu. L-ispirtu ta' Alla, l-istess spirtu li kellu Ġesu, l-istess preżenza ħajja ta' Alla ħdejna, magħna, fina. Naraw x'inej u naraw x'tagħmel din il-preżenza tal-Alla fina. L-ewwel qabel kollox, l-ispirtu tal-verità. Hekk isejjaħlu Ġesu. Dan l-ispirtu d-difensur li se nibatilkom mingħand il-missier u l-ispirtu tal-verità. L-ispirtu tal-verità ma jfissirx li se jħabbrilna x'inhu veru x'mhux veru. L-ispirtu tal-verità huwa dak l-ispirtu Santu li jurini min tassew jien. Li jarrafni il-verità profonda tiegħi. Li jurini meta jien faċċol, meta jien mhux qed ngħid il-verità, meta jien qiegħed naħrab minn innifsi, meta jien qiegħed nirreċta, meta jien m'iniex f'kuntatt mal-profondità tal-persuna tiegħi, meta jien mhux qiegħed nagħmel dak li nixtieq jien u dak li jien tassew, imma dak li jippretendi minni ħaddieħor. Meta jien m'iniex il-verità, meta jien m'iniex ma nħossnejx tassew f'sikti u f'posti għaliex. Għax f'ħajti u bħajti qiegħed għandi standards, għandi aspettattivi illi mhumiex dawk ta' Alla, mhux dawk ta' Ġesu. Ħanġibu eżempji sempliċi. Meta jien nagħmel il-flus kollox għalija u ngħix ħajti f'tensjoni kbira, qisu dejjem irrabjat, dejjem imdejjaq, dejjem m'għandix nagħmel. Qatt ma nista' noqgħod bi kwieti u ngawdi dak li għandi. Ħsiebi biss biex ikolli iktar, x'tensjoni. Imma meta nieqaf, u forsi għalhekk qatt ma nieqaf, meta nieqaf ninduna li hemm xi ħaġa mhux sejra sew. Meta nieqaf ninduna li jien m'iniex veru, li jien żbaljat. Jew pereżempju meta nħalli l-mibeda, meta nħalli r-rabja imexxuni fil-ħajja tiegħi. Meta nħalli s-sens ta' vendikazzjoni, is-sens ta' tpattija jibbuttaw l-azzjonijiet tiegħi u ninduna jekk jien għandi l-Ispirtu ta' Alla fija, jekk jien inħalli l-Ispirtu ta' Alla jkellemni u dawwalni ġo qalbi ninduna ngħid hawn xi ħaġa li mhux sejra sew. Hawn xi ħaġa li mhux sejra sew. Dan hu l-Ispirtu ta' Alla, dan hu l-Ispirtu tal-verità. Il-kelma eletejja bil-Griek, il-kelma verità, dan hu li tfisser. Ma tfissirx li nkun naf l-informazzjoni u l-veritajiet kollha tad-dinja le. Imma li fejn inkun jien inħossni f'posti, li fejn inkun jien inħossni f'sikti, anki mal-oħrajn. Meta jien lill-oħrajn inqishom bħali, persuni bħali, la iktar minni u lanqas inqas minni. Meta jien lill-oħrajn ma nqishomx bħala kompetituri tiegħi. Meta jien lill-oħrajn ma nħosshomx bħala teddida, kważi nibża minnhom. Jekk l-oħrajn inħosshom kompetituri, teddida, nibża minnhom, jien ma nkunx sew. Jien naħrabhom mill-oħrajn, nevitawhom mill-oħrajn, jien nibża mill-oħrajn. U din is-sensazzjoni ta' xi ħaġa ħażina, din is-sensazzjoni li jien m'iniex sewwa, sejħa tal-Ispirtu t'Alla, sejħa l-verità li hemm f'qalbek, għax l-Ispirtu t'Alla qiegħed fik u jurik l-Ispirtu t'Alla li mhux hekk għandek tkun, mhux hekk int. Int aqwa minn hekk, int aħjar minn hekk, int tisbaħ minn hekk, int iben bint t'Alla. Dan hu l-Ispirtu tal-verità. U dan l-Ispirtu tal-verità ġej mill-missier. U jkompli Ġesu jixed għalija. U hawnhekk għandna kelma oħra importanti bil-Griek, il-kelma marturija. Nerġgħu nsibuha drabi oħra fil-Vanġelu tal-lum. X'jiġifieri marturija?
Żgur li f'moħħkom tiġi l-kelma martirju. U aħna b'martri lil min inqisu lil dawk li mietu għal Ġesu. Forsi nisbaljaw meta nqisu biss lil dawk, għax il-kelma marturija, il-kelma martirju tfisser li tkun xut ta' xi ħadd, tixed għal xi ħadd. U inti tixed għal min? Tixed għal persuna li tkun tgħix magħha, tixed għal persuna li tkun taf. U allura l-Ispirtu ta' Alla jixed għal Ġesu għaliex? Għax l-Ispirtu ta' Alla huwa l-Ispirtu ta' Ġesu. Ma ninsewx il-ġrajiet ta' Ġesu li jirċievi l-Ispirtu Santu propju fi xmara Ġordan. Ġesu li jimtela mimli bl-Ispirtu Santu jgħidilna l-Vanġelu. Fi kliem ieħor il-magna, l-enerġija, il-ħajja li kien jgħix Ġesu hija l-ħajja tal-Ispirtu ta' Alla. Hija l-ħajja ta' Alla fih. Huwa dan l-Ispirtu ta' Alla moti lilna. Ja din il-ħajja ta' Alla moti għalilna, dan l-Ispirtu ta' Ġesu li jixed għal Ġesu, għalhekk jixed għalih, jixed għalija. U jkompli Ġesu, u intom ukoll tixdu, mela intom ukoll martri xieda, qiegħed jgħid għad-dixxiepli ma qiegħed jgħid ukoll għalina għaliex għax intom kontu miegħi sa mill-bidu. Hawnhekk għandna d-definizzjoni tad-dixxieplu. Jekk tiftakru fil-Vanġelu ta' San Mark meta Ġesu jsejjaħ id-dixxiepli għal warajh, kapitlu 3, mod sabiħ ħafna San Mark jgħidilna u sejjaħ 12, għażel 12, sejjaħ 12, għalfejn għażilhom. Isem huwa biex jibqgħu miegħu. Biex jibqgħu miegħu u jmorru jippritkaw. Imma l-ewwel qabel kollox biex jibqgħu miegħu, biex ikunu xhieda tiegħu. Għax int tista' tixhed għal persuna li taf, tista' tkun marturija għal persuni li tgħix magħhom. U jekk aħna dixxiepli ta' Ġesu nirċievu kontinwament, inġeddu kontinwament din il-miġja tal-Ispirtu ta' Ġesu fina, din il-miġja tal-Ispirtu tal-Alla fina. Jekk nagħmluha ma' Ġesu, jekk ngħixu ma' Ġesu, jekk aħna dixxiepli ta' Ġesu, iċċelebrajna l-Ewkaristija, nissemgħu l-kelma tiegħu, nippruvaw ngħixuh fl-esperjenza tal-imħabba tal-karità tagħna mal-oħrajn. Jekk aħna nagħmlu dan, aħna ngħixu bl-Ispirtu ta' Ġesu u aħna xut ta' Ġesu. Bl-istess mod kif ngħidlek inti tieħu għalik bħal nanna, bl-istess mod li ngħidlek li inti tirraġuna bħal missierek, ħadd l-Ispirtu ta' missierek, nieħdu l-Ispirtu ta' Ġesu. Baqali ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Din hija l-verità tagħna mhux hekk. Ġesu qiegħed jitkellem fuqna. Aħna ma nafux kollox. Aħna ma milniex l-esperjenzi kollha li jenuna nkunu tassew bnedmin, li jenuna nkunu tassew bħal Ġesu. Għadna m'għexniex l-esperjenzi kollha li jenuna ngħidu bħal San Pawl mhux jien li ngħix. Interessanti San Pawl. Mhux jien li ngħix, imma Ġesu, l-Ispirtu ta' Alla Ġesu li jgħix fija. Mhux jien għaliex għax San Pawl verament jgħixu dan l-Ispirtu ta' Alla fih. Verament ħalla l-qawwa ta' Alla taħdem fih. U jkompli. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità, iwassalkom għall-verità kollha. Għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. L-Ispirtu Santu li jiġi kontinwament fina, l-Ispirtu Santu li llum iċċelebrajnieh fl-inżul tiegħu, l-Ispirtu Santu li kull darba li aħna niltaqgħu ma' Ġesu, ngħixu ma' Ġesu, flimkien ma' Ġesu, nerġgħu nġedduh fina, jerġa' jagħtina l-istess Spirtu, l-istess enerġija, l-istess qawwa, nerġgħu nibdew naħsbuha bħal Ġesu, nerġgħu nibdew nħossu bħal Ġesu, nerġgħu nibdew niddeċiedu bħal Ġesu. Kull darba li aħna nirċevuh dal-Ispirtu bil-mod il-mod, inkunu qegħdin naslu għall-verità sħiħa. U meta naslu għall-verità sħiħa? Tafu meta? Naslu għall-verità sħiħa fuq is-sodda tal-mewt. Aħna nifhmu tassew l-esperjenza kollha ta' ħajjitna fil-mument tal-mewt. Fil-mumenti ta' qabel, meta nibdew nindunaw, nifhmu narfu li aħna sejrejn ngħaddu minn ħajja għal oħra.
propju f'dawk il-momenti aħna nifhmu l-valur tal-ħajja li nkunu għexna. Aħna nifhmu l-valur tal-enerġija kollha li nkunu ħaddimna. Nifhem jekk jien ħajti ħlejtiex fix-xogħol kollha kemm hi. Nifhem jekk jien ħajti użajtiex ħaddimtiex biex inħobb. Nifhem jekk jien ħajti għextiex sempliċement biex nikseb il-popolarità. Nifhem jekk jien ħajti għextiex kollha kemm hi il-ħajja tiegħi bħala dixxiplu ta' Ġesu. Dakinhar fil-mument tal-mewt, tantu hekk illi ħafna qaddisejn fosthom Sant'Ignazju ta' Loyola jissuġġerixxi lill-insara lid-dixxipli ta' Ġesu suġġeriment tassew importanti. Jgħidilna hekk, meta tkun fid-dubju jekk għandek x'tagħmel xi ħaġa, tagħmilix jew le. Jekk tittieħu deċiżjoni kbira, immaġinak fuq is-sodda tal-mewt. U wejt kieku jien semmewt issa jew minn hawn ftit ieħor. Din l-għażla, din id-deċiżjoni nagħmilha jew le. U jkollna verament direzzjoni, id-direzzjoni tal-Ispirtu Santu, id-direzzjoni tal-Ispirtu ta' Alla. Huwa verament kriterju importanti għad-discerniment f'ħajjitna. Meta aħna ngħidu imma kieku semmewt jien minn hawn ftit ieħor. Din l-għażla nagħmilha jew ma nagħmilhiex. Sant'Ignazju ta' Loyola ma mhux biss dan kollu proponieħ kemm il-darba dun George Preka, anke lill-istess soċċi tiegħu tal-mużew, tantu hekk li fil-ġurnata ta' meta l-qamar ikun kwinta kien jitlob dun George li jagħmlu l-eżerċizzju tal-mewt, ta' tħejjija għall-mewt ta' San Alfons Maria de Liguori. Kien jitlobhom dun George lis-soċi biex jistħajlu li waslu fl-aħħar momenti ta' ħajjithom u biex huma jirrevedu jaraw li għażliet jiddispjaċihom kieku minnhom u li għażliet kienu jagħmlu xorta waħda. Huwa kriterju tassew sabiħ, mhux biex noqogħdu nibżgħu, le, imma biex l-għażliet tal-ħajja tagħna, biex l-enerġija tal-ħajja tagħna tkun dik tal-Ispirtu ta' Alla, imbuttata mill-Ispirtu ta' Ġesu. U dan hu li wassalna l-verità u l-verità sħiħ. U jkompli għaliex hu ma jgħid xejn minn tiegħu imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni. X'inhu l-ġejjieni? Il-ġejjieni mhux il-futur, il-ġejjieni mhux dak illi aħna ma nafux u kieku nixtiequ nkunu nafu ħalli nħossuna iktar żguri. Iħabbrilna l-ġejjieni jew illi aħna għandna l-garanzija tal-imħabba infinita ta' Alla li tilqana għandu mhux biss illum meta nisbaljaw imma fuq kollox fil-ħajja ta' dejjem. Meta ngħaddu minn din il-ħajja għall-oħra ma ninsewx li Ġesu qiegħed propju f'dan il-mument hekk kritiku hekk delikat tal-mewt tiegħu, lejlet il-mewt tiegħu. Hekk aħna ma tantx nieħdu gost nitkellmu fuq il-mewt u x'hekk, però l-mewt tagħmel parti essenzjali mill-ħajja tagħna tafux. Il-mewt hija l-qofol tal-ħajja tagħna, allura jekk ma naħsbux fiha jista' jiġri li b'xi mod jew b'ieħor naħlu ġranet, xhur u snin minn ħajjitna. Ikompli Ġesu u jagħtini glorja. Qiegħed jitkellem Ġesu mill-missier li jagħtih glorja, issa naraw x'inhi din il-glorja. Għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-missier huwa tiegħi, għalhekk kett li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. X'inhi din il-glorja? Il-glorja, il-kelma glorja bil-ludi il-kelma kavod tfisser il-peace, tfisser il-valur, il-valur ta' blokka ta' deb kemm tiswa, il-valur ta' ċappa fidda kemm tiswa. Dik hija l-glorja, l-peace, it-toqol, il-valur. U intom tafu il-glorja, l-valur ta' Ġesu kif nistgħu narawh immissuh jew inħossuh il-glorja ta' Ġesu x'kienet skont il-Vanġelu ta' San Ġwan. Din il-glorja, dan il-peace, dan il-valur ta' Ġesu narawh fl-għotja tiegħu fuq is-salib, fl-imħabba infinita illi Alla għandu għalina murija f'Ġesu
li jmut għalina fuq is-salib. Din hi l-glorja ta' Alla, din hi l-glorja ta' Ġesu. U allura hawnhekk meta Ġesu jgħidilna illi Ġesu jirċievi l-glorja. Il-glorja mingħand Alla, ma din il-glorja li hija l-istess spiritu tiegħu li mħabba sħiħa, lotja sħiħa, din il-glorja se jagħti minna lilna. Għaliex qal li l-missier huwa dak li jagħtih il-glorja? Fejn miet il-missier fuq is-salib? Bliema mod il-missier ħabna bħal liben billi tagħna lilu nnifsu kollu kemm hu, kif naraw lil Ġesu msallab fuq is-salib. U żgur li l-missier hu bħal liben u jagħtina lilu nnifsu kollu kemm hu il-missier ukoll. L-istess qatt tal-ħolqien mhux xajr qatt kontinwu ta' ġenerożità, ta' ħolqien, ta' ħajja jirġa' mill-missier. Il-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna, il-ħajja tad-dinja ta' madwarna, il-ħajja tal-annimali ta' madwarna, il-ħajja tas-siġar, il-ħajja tax-xemx, il-qamar, iż-żbuħija ta' madwarna. Mhumiex għajr din lotja li jirġa' mill-qalb tal-missier, mhix għajr il-glorja, l-pejs tal-missier. Imma forsi dan kollu mhux dejjem nifhmuh. Allura minħabba fekk li jibgħat lill-ibnu, lil Ġesu, illi juri l-glorja l-pis tiegħu propju fil-mewt, għax forsi aħna nifhmu bħala bnedmejn x'valur, x'pejs, x'valur fiha l-mewt, il-mewt għal ħaddieħor, meta inta tiħajtek għal ħaddieħor. Imma dan kollu Ġesu jirċevih mingħand il-missier. Dan tgħallem Ġesu, dan hu l-ispirtu li hemm fil-missier u fl-iben, dan hu l-Ispirtu Santu, spirtu ta' ġenerożità, ta' għotja kontinwa, ta' mħabba kontinwa. U allura għalhekk Ġesu jispiċċa b'dan il-mod, dak kollu li għandu l-missier huwa tiegħi, u għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħu u jħabbru lilkom. L-Ispirtu ta' Alla jieħu minn dak li hu tiegħu, l-Ispirtu Santu, u jagħtih lilna. Fi kliem ieħor, l-Ispirtu Santu li huwa l-imħabba, dak li hu tiegħu l-imħabba, jagħtiha lilna. U allura l-Ispirtu Santu kif inħossuh, kif narawh, kif immissuh fil-ħajja tagħna. Kull darba li xi ħadd iħobbna u kull darba li aħna nħobbu. Kull darba li inti ma jkollokx abtit titlob u tgħidu li ħa nipprova nitlob. Kull darba li inti ma jkollokx qalb taħfer u jkun hemm xi ħaġa fik li tgħidlek u le aħfer. Kull darba li inti ma jkollokx qalb tieħu paċenzja għax diġà ħadd paċenzja darba 2, 3, 4 u l-Ispirtu tal-Alla jgħidlek taqtax qalbek kompliħu paċenzja. Kull darba li inti tara swiet id-dlam u tispiċċa biex tibża tqum filgħodu, biex tħossi l-ġurnata li ġejja fuqek qisha sowr li inti ma tistax taqbes. Tħossi t-toqol ta' esperjenzi, ta' diffikultajiet u inti tagħmel kuraġġ u tgħid li Alla huwa miegħi. Dak hu l-Ispirtu ta' Alla, dak hu l-Ispirtu Santu, dak hu l-Ispirtu ta' Alla li hemm fik li qed jgħinek il-parakaleo, il-paraklitu li qed jgħinek jissuġġerilek, jagħtik l-enerġija l-qawwa biex tkompli taffaċċja il-ġurnata, biex tkompli taffaċċja il-ħajja. Mela l-Ispirtu Santu mhux invenzjoni tal-Knisja. L-Ispirtu Santu mhux leġġenda fil-Vanġelu. L-Ispirtu Santu mhux fantasija biex inserħu rasna, biex inserħu moħħna. L-Ispirtu Santu huwa r-realtà. Huwa r-realtà ta' kif Alla hu preżenti llum fil-ħajja tagħna. Issa, kull wieħed u kull waħda minna. Ejjew nitolbuh bil-qalb. Ejjew nitolbuh bil-qalb. Is-sekwenza li tlabna dalgħodu, Spiritu Santu ejja fina. Raġġ ta' dawl għaddej satina. Xerdu f'ruħna mismewiet. O missier il-foqra tiegħek. Ien tiġġib id-doni miegħek. Tani b'dawlek qalb pluliet. Inti l-aqwa faraġġ tagħna. Fik kulena x'ħin tkun magħna. Tħossok fewġa ħelwa ir-ruħ. Flajja lejn is-ser twassalna. Jekk imħeġġa wisq trażżanna. Lil miflowġ tagħtih serħan. Rattab fina l-ebbusija. Għati lil berdejn bżulija. Ejn fi triq lil min beżan. Għati is-seba' doni tiegħek lil min jimxi fidil miegħek u li fik jistrieħ kull ħin. Għati kull virtu sabiħa
ħlas ta' salvazzjoni sħiħa. Għati l-ġenna lilna l-kol lit-tajbin. Amen. Alleluja. Il-lejla t-talba tal-missierna li se nkantaw flimkien nitolbu għad-don, wieħed mid-don importanti tal-Ispirtu Santu, d-don tal-fer. Id-don tal-fer. Nitolbu l-Ispirtu Qaddis biex jgħinna fl-esperjenza ta' ħajjitna naqdu flimkien, nagħmlu esperjenza tal-ferħ meta nħobbu tas-sew. Għax ħafna drabi meta nħobbu aktar joħroġ l-aspett tad-tbatija u tas-sakrifiċċju milli tal-ferħ. Imma hija verità li meta nħobbu tassew hemm ferħ li ma tistax tħossu mod ieħor. Allura nitolbuh l-Ispirtu Qaddis biex jagħtina dan id-don il-lejla, id-don tal-ferħ, aħna li nippruvaw ngħixu bħala dixxipli ta' Ġesu. Id-don tal-ferħ marbut mal-imħabba. Inkantaw flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawi jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema ebda Hobsna ta' kuljum. Ħatina l-lum. Aħfirna id-dnubit tagħna. Aħfirna id-dnubit tagħna. Kol nafru li ħati għalina jiddaħħalniex fl-abda tiġri jistaħlisna min kull deni missierna. Il-mulej ma'kom, iberikkom iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nirringrazzjakom u speċjali lil dawk li kienu dejjem preżenti għall-lezzjoni divina matul dawn il-ġimgħat li għaddew, jekk Alla jrid nerġgħu nibdew fl-ewwel ġimgħa tal-Avvent. Il-lejla tajba lil kulħadd.
Għadna kemm wassalnilkom il-Lectio Divina għas-solennità ta' Pentekoste. It-tifsira tal-Vanġelu tal-liturġija tal-kelma ta' din is-solennità fis-sena B twasslet lilkom mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Din kienet l-aħħar Lectio Divina f'dan iċ-ċiklu ta' Lectio Divina imxandra u mwassla lilkom mid-Djoċesi ta' Għawdex anke permezz tal-mezzi soċjali mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. ċiklu illi mess ma' diversi Vanġeli tas-sena B fil-ħdud minn żmien l-Avvent sa nhar Pentekoste. Nixtiequ nieħdu l-okkażjoni biex nirringrazzjaw lid-direzzjoni tas-Santwarju ta' Pinu, lid-diversi Biblisti illi berfu ħila waslulna dawn it-tifsiriet u riflessjonijiet tal-Lectio Divina, lill-Kor Djoċesan u l-membri tiegħu taħt id-direzzjoni ta' Dorjen Portelli illi minħatt tal-ieħor animaw b'kant adattat dawn iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Lectio Divina u fl-aħħar iżda mhux l-inqas lil ċefaj Audiovisuals illi għamlu possibbli dawn ix-xandiriet mill-lat tekniku. Ippruvajna inħallu lil Ġesu fid-dawl tal-pjan pastorali illi d-Djoċesi ta' Għawdex għexet matul din is-sena jibqa' miexi magħna. Ejjew nożżu l-kelma ta' Alla infissra lilna f'dawn il-Lectio Divina illi intom tistgħu terġgħu issibu kollha fuq il-paġni ta' YouTube u ta' Facebook ta' Djoċesi ta' Għawdex. Grazzi wkoll id-diversi radijiet fosthom Radio Marija u lill-istazzjonijiet tat-televiżjoni UTV u Shake Television illi oġobhom ukoll ixandru dawn il-Lectio Divina. Jekk Alla jrid nagħtukom appuntament għall-avvent illi ġej. Isliem lil kulħadd.